Enfasizzajt ukoll kif kemm huwa neċessarju illi il-Gvern jitlaq minn idejh aktar poteri jagħtihom lir-reġjuni u jħalli li l-Kunsilli Lokali jeżerċitaw aktar poteri u jkollhom ukoll a dispożizzjoni tagħhom aktar fondi biex ikun jistgħu jwettqu l-ħtiġijiet illi jkollu bżonn ir-resident. Kien dan il-messaġġ tal-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech waqt żjara li jagħmel lill-Assoċjazzjoni tal-Kunsilli Lokali fejn osserva x-xogħol siewi li qed tagħmel din l-assoċjazzjoni għal ġid tar-residenti fil-lokalitajiet. Bernard Grech qal li huwa ta' importanza li l-Kunsilli Lokali jaħdmu b'mod neutrali favur ir-residenti biex jagħtu l-aħjar kwalità ta' ħajja lin-nies, b'viżjoni simili għal dik li għandu il-Partit Nazzjonalista. Fuq livell anka micro qegħdin naqblu fuq anka l-pilastri għaliex il-Partit Nazzjonalista bil-viżjoni illi preżenta propri jixtieq jara l-ispazji urbani, jixtieq jara d-diġitalizzazzjoni aħjar anka tal-lokalitajiet tagħna. Imma hemmhekk naraw kemm verament qegħdin nifhmu illi l-futur ta' Malta imma wkoll fuq livell lokali huwa propju illi l-bniedem ikollu esperjenza aħjar u allura jkollu kwalità ta' ħajja aħjar. Għal dawn l-aħħar snin l-assoċjazzjoni ħadmet bla waqfien biex fost l-oħrajn tara li jkun hemm għaqda lokali għal ġid tal-pajjiż kollu. Il-President tal-Assoċjazzjoni Mario Fava qal li biex dan iseħħ kien hemm bżonn li l-ewwel u qabel kollox jiġu indirizzati l-problemi passati biex wara bdiet strateġija b'differenza. U kompla jgħid li bħala assoċjazzjoni lan tagħhom hu li jkunu ta' ħolqa bejn il-Kunsilli Lokali u l-Gvern biex ikunu ċerti li l-problemi kollha li jinħolqu ikunu indirizzati bl-aħjar mod. Fava qal li fost ix-xogħol li sar kien hemm il-faċilità ta' mobilità iktar sigura, spazji aktar miftuħa mħaddra u teknoloġija li tiffaċilita x-xogħol tal-Kunsilli Lokali. Preżenti waqt din iż-żjara kien hemm il-kellim tal-Partit Nazzjonalista Karl Guder, il-Viċi President tal-Assoċjazzjoni Samuel Azzoppardi, il-President Reġjonali Ċentru Michael Fenekadami, il-President Reġjonali Tramontana Anton Mifsud u l-membri tal-AKL Graziella Gallia, Joe Cordina u Mark Grech.